Il-ħbib tal-Kamra Sportiva, kif aħna? Bonġu. Bonġu speċjali wkoll għall-ħbib li jsegwuna fuq il-programm Botta u Risposta u koll bonġu għal daw kollha wkoll li jsegwuna fuq il-programm It-Bassir. Mela, tgħidu dan x'inqalalu dal-għodu. L-ewwel nixtieq niskuża ruħi li minħabba dal-weekend, speċjalment it-tnejn ma kontx magħkom minħabba li kont indispost u qed nsegwi l-tifel tiegħi barra minn Malta għax kellu turnament. U propju għalhekk ġejt mitlub mid-direttur biex ngħaddi dal-messaġġ żgħir. Kif tafu jiena supporter ta' Hibs, biss naħseb ukoll rajtuni fejn hu tajjeb ngħidlu tajjeb, fejn hu ħażin ngħidlu ħażin u ma niddejjaqx. U fid-dinja xaw nisbaħ mill-irġulija u li tkellem l-affarijiet kif huma. U propju id-direttur talabni għalli Karl, għalli l-ewwel nixtieq nifirħulek tal-prestazzjonijiet tajbin li ġabu l-Under 12 tal-Hibs ġewwa turnament prestiġjuż Fateni, fejn dawn saħansitra rebħu timijiet bħal PSG, saħna elaboralkom iktar. U nixtieq nagħmlu ftit analiżi rigward il-fatt li il-Hibs sfortunatament għat-tieni sena konsekuttiva kemm ilu waqqaf fil-format ġdid tal-kampjonat reġgħu m'għamluhiex mat-top 6. Għetlu mhix xorta jien għetlu nagħmluhom mhix problema. Mela, nibdew nittekiljaw pass pass. Mela nixtieq nifraħ lill-Hibs Academy taħt it-tmexxija tal-head coach Andrej, ġifieri Andrej Mendu bżonn nebda introduzzjoni, kien ekspert ta' Hibs u ta' Malta li qed jagħmel proġett kbir bl-Akkademja tal-Albanians u aħna l-parents ninsabu ħafna ferħanin u grati għax is-sagrifiċċji li qed isiru finalment qed iħallu l-frott mextieq. Issa naraw li l-Hibs daħlu f'turnament tal-elit, l-Under 12, fosthom hemm mibni ġifieri u mhux qed nitkellem hekk għax hemm mibni għax jiena fejn ikun hemm tajjeb ngħidlu li tajjeb, dawn l-ewwel 3 logħbiet fil-gruppi ġabu 3 rebħiet, wara ddew ar-round li jmiss għalaw lill-FC Famagusta ta' Torsis sewwa u fil-kwarti tal-finali tqalaw daw b'mod sfortunat b'gowl jiġi 4 minuti mit-tmiem tal-partita fejn tilfu mal-Benfica 2-1. Ta' min jinnota li l-Benfica spiċċew ukoll finalisti ta' dan l-istess turnament li sfortunatament tilfu kontra Chelsea Under 12 għandhom qawwa miċidjali u nemmen li ħafna minn dawk il-players li rajt jilagħbu hemm perswas li ħamlu għamal kbar. U mbagħad il-Hibs imma kellhom logħba partikolari li ġew mal-PSG li din kienet sa tiddetermina l-5 u 6 post. Il-Hibs b'gow stupend rebħu xejn kontra PSG u ma' affarijiet sbieħ li daw jibqgħu minquxa fil-memorja ta' tfal tagħna. Ħaġa li tissorprendini hija di, sa din l-età it-tfal tagħna jikkompetu sew ma' tfal barranin. Biss x'qed jiġri l quddiem. X'inhi l-imma? Issa imma naraw ukoll li diversi affarijiet qed jinbidlu u nisperaw li isir iktar investiment f'dak li jsejħulu Youth FA, ġifieri futbol taż-żgħażagħ. Hemm bżonn ħafna iktar investiment biex forsi xi darba aħna naqtaw il-frott u ma nibqgħux niddependu fuq footballers li għandhom dixxendenza Maltin ma' footballers li jilagħbu fil-kampjonat lokali. Biss dik hija tgħin oħra. Tema inkwitanti għalija kien dal-weekend dal-kemm ma segwejtx imma informajt ruħi kien li il-Hibs fortunatament il-kbar reġgħu m'għaddewx għal mal-aħjar 6. U jiena nemmen li din hija xi ħaġa allarmanti għall-klabb Glorious bħalma huwa l-Hibs u biex taxxa wkoll kien hemm forsi ta' tama li ssir ir-reċifikazzjoni mas-supporters anka daw ma l-istess ma rsax lok li kienu katalisti mela fil-negattiv għal-Hibernians dawn ukoll għalaw li t-tim ta' Hibernians minn Jubilee Club wara l-loti tal-penaltis. Il-loti tal-penaltis, lotti li għataf kullimkien. Biss, l-ikbar imma hija di
kif ħibs minn 2 b'xejn minn fuq kontra Marsa Xlok u b'raġel iktar spiċċaw ġew draw ta' 2-2. Draw li fisser li ħibs barra minn mal-ewwel sitta. Nemmen ukoll li l-ħibs għalkemm kienu żventurati u kien hemm ċerti nuqqasijiet ta' ċerti plejers prolifiċi, imma naħseb li wasal iż-żmien imma li jsiru l-kontijiet sew u l-ħibs il-kbar ikun hemm ċerti deċiżjonijiet u diġà bdew jittieħdu għax anke kien hemm min mill-plejers li b'mod konsensuali ġie xolt il-kuntratt jittieħdu ċerti azzjonijiet. Nispera, u issa kemm qiegħed fil-vesta ta' ġurnalisti ma wkoll jinsapporta l-ħażin tal-ħibs u ma qed nagħmel xejn. Ħażin billi nitkellem jekk esprimi opinjoni, nemmen li hemm bżonn li issir eżami kbir tal-kuxjenza u naraw il-fejn sejjer dan it-tim. Illum biex iżżomm klabb tal-futbol hija ħaġa li timplika ħafna affarijiet, titħafna aktar nies professjonali qabel niftakar il-Missri kien kit manager. Mal-ħibs, mhux tal-li jitħallas kien tal-li joħroġ mill-but, imma illum l-affarijiet differenti. Hemm bżonn iktar setups professjonali, nies li jaħdmu volontarjat m'hemmx, allura hemm bżonn ħafna u ħafna spejjeż. Issa, waħda mill-ikbar sfidi tal-klabb hija dejjem il-finanzi. Hemm bżonn allura li l-ħibs naħseb wasal iż-żmien anke li niftħu l-bibien. Dan qed ngħidu bla ma naqseb damertu lis-Suranja Benzina huwa President u laqqas ukoll il-mikbi missieru li dejjem tagħna pjaċir li tfal ta' raġdi. U jalla it-trend li bada Tony Benzina tkompli wkoll taħt il-patroċinju tibnu. Allum ma faddil xejn iktar xi ngħidilkom nispera li jekk Alla jrid nerġa' nitkellem fuq il-ħibs, nitkellem mod pożittiv u ta' ferħ. Min jaf forsi terġa' tiġi trofi? Ma jidher majn il-ħajja. Karl Parnis isellmilkom u nixtieq nirringrazzja wkoll b'mod partikolari dawk kollha li b'mod personali batuli biex jifirħu lit-tifel tal-li kien parti mill-iskwadra li kitbet l-istorja ġewwa Ateni. U prosit u grazzi lill-Ħibs Academy u dejjem ngħidu forza Ħibs u b'mod partikolari ngħid forza Ħibs Under 12 tal-li għamiltuna kburin. Insellmilkom u l-ġurnata tajba.